So we're here today with Dr. Charles Kassar, who in the coming weeks will be presenting a workshop on suicide and suicidal clients in collaboration with Willingness and Medical Mom. Malena li terapista dal-aħħar 20 sena. Qiegħed il-president ukoll tal-Malta Association of Psychotherapists. Ukoll dal-aħħar 12 sena kont elett fil-board ta' European Association of Psychotherapists fejn jiena niċċerja il-countries kollha tal-Europa u tajt lectures ukoll periodically xi 3 snin 4 snin ilu l-Ukraina bilt siġur hemmhekk. F'Malta, sa' ftit żmien ilu, is-suċidju ma kinux jadvertajzjaw, jiġri ilu għamiet, eċetera, eċetera. Illum ma diġ daqshekk tabu fil-press jekk xi ħadd jiġifieri jagħmel xi suċidju. B'dana kollu xorta ngħid illi jsiru għatna suċidju illi ma jtuħomx il-providenza fil-sens illi jgħidu li suċidju. Ma jgħidu li miet traġikament u affarijiet minn dawn. Issa, fil-esperienza tiegħi fil-klinik, fortunatament jew sfortunatament jinnej sfortunatament, tliet każi kelli. Il-ħanġ kienet illi dan nies kienu semmu suċidju. Dana kollu li stajt għamil tim għalkemm jien kont allertijajt il-relatis taħħom, niprolongaħ. Niprolongaħlu il-ħajja taħħom. Kif appena għabdaw maħedu, dawna tliet persuni għamlu dak li kienu għati kontemplaw li għamlu. Meta nitkellem ma' professjonisti wkoll, għax jiena dawr dak li tagħmlu f'moħħi, jgħidu li jien għandi ċimiterju wara ismi. Meaning illi s-suċidju jsiru, inevitabbli, u kulħadd intaqa' magħhom bi kwantità il-professjonisti. Mela fil-workshop jiena konvint u konsapevoli li ħajkun hemm professjonijiet differenti. Allura li tinfatizza fuq professjoni u tinjora l-oħra jkun daqs xi waħda bajis. Allura iddeċidejt illi jmur fuq suicidologist Amerikan illi hu renomat, Edmund Sheehan, li attaħajtu biex jistudja u jagħti dawl għal xiġel il-bniedem jagħmel is-suċidju. U ħanistennew illi nittrattaw il-definizzjonijiet ta' suċidju, għax pereżempju jekk wieħed kamakazi il-Ġappuniżi, dak huwa suċidju jew le, biex ħatorqa bidejh. Però ma kellux il-profil ta' jagħmel suċidju meta jkollu xi mental illness jew kellha xi mental disturbed. Allura bdu nikklassifikaw matu każ il-kulturi u apparti hekk nagħtu dawl għal il-profil u tliet variables, se noħorġu tliet variables, illi flimkien jagħmlu kandidat għal suċidju. Se nagħtu wkoll iżu case study fuq awtur li jien meta kont żgħir kont naqra ċertu wieħed Cesare Pavesi, nintikom reżumi ta' kifex il-kontradizzjonijiet tiegħu u minnu nistgħu nestrapulaw kif bniedem li jkun daqshekk talented jispiċċa jagħmel suċidju. Kellna ħafna minnhom dewwa, kellna Hemingway, eċetera, eċetera, eċetera. Fl-aħħar mbagħad nippruvaw niddiskutu kif nistgħu nipprevedu biex dawn l-affarijiet nippruvaw ma jsirux. Hija diffiċli, diffiċli ħafna. Dana kollu minn se jattendi ħajkollu dawl ta' il-bniedem minn xi jgħaddi, is-sintomi u meta ikun letali illi fl-aħħar wasal il-ħin illi jwetta suċidju. Nisperaw illi on the day nkunu ħriġna soddisfatti fuq dan is-suġġett.